Komissarju. Il-bieraħ domt 12 sija biex ħadd passi fuq dak li ġara, għaliex? Fuq il-każ hemm inkjesta, jiena m'għandix xi kummenti x'nagħmel. Assumejt li ħadd semmi l-inkjesta għaliex ħallej dak il-ħin kollu jgħaddi. Fuq il-każ hemm inkjesta u jiena bil-liġi marbut ma nista' nagħmel ebda kummenti. Prim Ministru biex inkellmek dwar il-każ l-ewwel darba. Kummenti mhux se nagħmel, diġà irrispondejtek. Ħanamlek mistoqsija differenti. Tiċċati jew tikkonferma li kien hemm pulizija li ntbagħtu qabel ma nħarġu l-bagalji mhux biex jistiġilgħu il-post imma biex jidħol biss l-Iranjan. Tikkonferma din l-informazzjoni li għandna? Jiena m'għandi ebda kummenti x'nagħmel fuq il-każ. Qed tinsaqsik mistoqsija dwar jekk hux vera batt il-pulizija biex ma biex jidħol biss. X'nagħmel fuq il-każ. Ġifieri veru li kien hemm pulizija jaraw li ħadd ma jidħol ħlief l-Iranjan? Laqqas testuħ, Xogħolna, sinjura. Ejwa, tagħmlu xogħolok inti. Nagħmel xogħli. Ejwa, tagħmlu xogħolok inti. Napprezza jekk ħallina Tiegħek inti bżax. Skużi? Ejwa, tagħmel xogħolok inti, ejwa.